B'investiment ta' madwar 6 miljun euro parzjalment iffinanzjat minn fondi Ewropej, il-Gvern qed iwettaq weda li ilha tiġi mweda 25 sena. Dan bix-xogħlijiet ta' triq vjal il ħaddiem fir-Rabat. Is-sibt filgħodu żar dawn ix-xogħlijiet is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch. Iva l-għażla kienet jew inkomplu nwebsu rasna kif kien iwebbes rasu Gvern Nazzjonalista u l-eks Ministru Postingat in partikolari fi ġdida ma' Kunsill Lokali li qatt ma kellu ir-riżorsi sabiex jagħmel proġett bħal dan. Inkella nmiddu oqna għax-xogħol u mhux biss tajna il-wiċċ ġdid ta' asfaltar imma bnejna l-infrastruttura f'dak li għandu x'jaqsam sistemi ta' drainage u ilma. Dan il-proġett se jara ma' 800 residenza fil-Baħrija jingħaqdu mas-sistema ta' drenaġġ kif spjega l-kuntrattur responsabbli mix-xogħlijiet. Biddilna l-mejnijiet kollha u kabbarnihom u għednihom fil-livell li suppost qegħdin, qed tifhem. Qabbadna l-connections ta' djar kollha mill-ġdid u biddilnihom sal-tarf il-faċċati tagħhom. Kien bżonn juża immens għax din kull jum jew forsi darbtejn jew tlieta fil-ġimgħa jiġu naħtfu il-mejnier għax dejjem jinsteddu għax kellhom ħsarat kbar u ma kienx qed jiffunzjona sewwa l-sistema ta' drenaġġ. Fi vjal il-ħaddiem sar ukoll xogħol sabiex it-triq ikollha wiċċ ġdid. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch qal li triq hija fost numru ta' proġetti li jagħmel dan il-Gvern b'fondi Ewropej f'sentejn. Bażikament ix-xogħlijiet mexjin tajjeb għandna numru ta' proġetti li jridu jitlestew sal-aħħar ta' din is-sena jew aħjar in-nefqa tagħhom issir sal-aħħar ta' din is-sena relatata ma' fondi Ewropej, imma aħna ottimisti li kif għalaqna l-proġett ta' Bormla triq Diċembru 13, Coastal waslet fl-aħħar tagħha, sibna wkoll il-ħin f'sena waħda biss pereżempju biex nibnu żewġ siswali ma' ġenb l-Isptar Mater Dei jew nibdlu sistemi infrastrutturali bħal dawn f'qasir żmien. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch ħabbar ukoll li għexieren ta' proġetti finanzjati minn fondi Ewropej mistennija jkunu konklużi fil-ġimgħat li ġejjin sabiex bekk il-fondi Ewropej allokati lil pajjiżna għal perjodu 2007-2013 jkunu assorbiti kollha sal-aħħar ta' din is-sena.